l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Skejjel, Kunsill Reġjonali, jaqdiet mhux governattivi, kumpaniji u individwi kienu fost ir-rebbieħa tal-11 edizzjoni tal-Malta Waste Reduction Awards, imtella mill-Aġenzija tal-Gvern, il-Wasteserv. Għal-ewwel darba tliet skejjel ġew rikonoxxuti għall-azzjonijiet tagħhom. Dawn huma l-Kulleġġ Missjonarju San Pawl li ġie fl-ewwel post segwit mill-Iskola St. Francis tar-Rabat Għawdex u l-Iskola Immakulata Kunċizzjoni tal-Kulleġġ St. Jean Antide li ħadu t-tielet post. Dawn l-iskejjel ingħataw total ta' 6,000 euro bejniethom biex jinvestuhom fuq proġetti u inizjattivi ambjentali ġodda. Dan l-avveniment bħala parti mill-Ġimgħa Ewropea għat-tnaqqis tal-iskart jirrikonoxxi l-impenn ta' dawk li jwettqu inizjattivi favur it-tnaqqis tal-iskart. Il-premijiet ta' din is-sena kienu ffokati fuq l-iskart li jintuża l-ippakjar ta' prodotti u l-impatt tiegħu fuq l-ambjent. Il-parteċipanti ġew mistiedna jesprimu azzjonijiet li jistgħu jittieħdu biex innaqsu jew jerġgħu jużaw u jirriċiklaw l-iskart. Ġurija ta' esperti evalwat is-sottomissjonijiet u għażlet ir-rebbieħa li nataw total ta' 22,000 euro fi premijiet biex isaħħu aktar l-isforzi u l-inizjattivi tagħhom. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli irringrazzjat il-parteċipanti u enfasizzat l-importanza ta' aktar kuxjenza favur l-ambjent u aktar prattiċi sostenibbli tal-iskart. Huwa vera ta' sodisfazzjon li rajt iż-żieda fil-parteċipazzjoni u iż-żieda fl-inizjattivi li ġew ippreżentati għal din iċ-ċerimonja ta' awards għaliex dan juri kemm hemm interess. Fost il-poplu kollu kemm hu, ġifieri qegħdin nitkellmu dwar skejjel, dwar NGOs, dwar is-settur privat, dwar individwi li kollha ħarġu b'idejat innovattivi biex kollha flimkien permezz ta' dan l-isforz kollettiv naslu f'sitwazzjoni fejn l-iskart ma jibqax jispiċċa fil-miżbliet tagħna imma l-iskart isir verament riżorsa. Il-Kap Eżekuttiv tal-Wasteserv Richard Bilocca feraħ lill-parteċipanti kollha u nnota kif dan l-avveniment iħeġġeġ stakeholders differenti biex jinvolvu rwieħhom fil-prevenzjoni u s-separazzjoni tal-iskart. Minn barra hekk waqt din iċ-ċerimonja ngħataw wkoll rikonoxximent lill-Kunsilli Reġjonali għall-isforzi tagħhom fil-lokalitajiet rispettivi li jirrappreżentaw favur l-immaniġġjar tal-iskart bi premijiet mogħtija lill-aqwa tliet reġjuni li kienu l-Kunsill Reġjonali Port, il-Kunsill Reġjonali Għawdex u l-Kunsill Reġjonali Punent. Il-Ġimgħa Ewropea tnaqqis tal-iskart l-akbar kampanja fl-Ewropa immirata biex tippromuovi prevenzjoni tal-iskart u din is-sena se ssir bejn is-16 u l-24 ta' Novembru b'enfasi fuq l-iskart tal-ikel.